Dikjarazzjoni ċara dwar il-morning after pill fil-ġurnal mediku tal-Università ta' Malta. Fl-editorial, iffirmat mill professur Viktor Grek kint il-morning after pill, miex abortiva. L-editorial il-limita ruħu għall-Evonor Gestrel kontraċezzjoni ta' emerġenza marufa bħala morning after pill u fil-waqt li saħħa l-argumenti breferenza wara l-ohra, jintqal għal kifem sit punti li għandhom ikunu konsidrati f'dan id-dibattitu l-ewwel huwa dak li m'hemmx provi li din il-pillola tipprevjeni l-implantazzjoni. It-tieni li diġà prodotti fis-suq Malti li jagħtu l-istess rizultat. It-tielet li hemm siti elettroniċi li prodott bħal dan iwaslulek wara l-bieb li hemm autorizzazzjoni tal-Unjoni Ewropea li tippermetti li din il-pillola tkun importata taħt il-leġiżlazzjoni preżenti. Il-ħames li hemm misfiet katoliċi li rrikonoxxew li din ma twaqqafx l-implantazzjoni. U s puntu li din il-pillola il ti il l la borta x-tnaqqast għala li mux mxtiqa. Finalment, jinaqqs fil-ġurnal mediku il-furur fil-medja reġa wera l-ħila li nuħol u kwistjoni mxxajn. Storm in a fil waqt li kompli li jatjien u fuq kwistjoni li mandat kun kwistjoni xejn. Kwistjoni fej gruppi differenti spiċaw pozizjoni ta' estremi kontra xurxin jidġildu battalja mitlufa.